Il-ġimgħa tat-tielet ġimgħa matul is-sena, sena 2, qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 4, versi minn 26 sa 34. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħed iż-żerriegħa fl-art. Rieqed jew imqajjem, billejl jew binhar, is-żerriegħa tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minna nnifisha l-ewwel il-barma, imbagħad iż-żbula, imbagħad il-qamħ mimli biż-żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imitt idu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal: ma xir sejrin inqabluha is-saltna ta' Alla, jew bliema parabbola infissruha. Isa żerriegħa tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija hi liċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ frijej wisgħin, hekk li l-asafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna parabboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma, u mingħajr xi parabbola ma kienx ikellimhom, imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Is-żerriegħa ċkejkna tal-mustarda tassew tikber f'siġra u tatratta ħafna asafar li jiġu jnaqru is-żerriegħa sewda u ċkejkna li tipproduċi. Is-saltna ta' Alla taħdem bl-istess mod. Tibda bidu umli u żgħir fil-qlub tal-bnedmin li huma lesti jilqgħu il-kelma ta' Alla u mbagħad taħdem b'mod li ma jidirx u titrasformak minn ġewwa. Is-saltna ta' Alla tipproduċi wkoll trasformazzjoni f'dawk li jirċievu l-ħajja ġdida li joffrilna Ġesu. Meta aħna nagħtu ħajjitna lil Ġesu, il-ħajja tagħna tiġi mibdula bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jgħammar fina għax irċevejnieh fil-magħmudija. Inti temmen fit-trasformazzjoni li l-Ispirtu Santu jwettaq fik kull darba li jintamel ħiltek biex tgħix skont it-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja? X'qed tagħmel biex tesperjenza din il-bidla fik u tħeġġeġ l-oħrajn ħalli wkoll huma jinbidlu f'dak li jrid minna l-Ispirtu Santu? Temmen tassew li hu jrid minnek il-qdusija tiegħek? Mulej, imlili bl-Ispirtu Santu u għamilni aktar nixbaħ lill-imgħallem tiegħi, Sidi Ġesu, permezz ta' dik il-qdusija li trid tara fija. Żid il-ħeġġa tiegħi għas-saltna tiegħek u nissel fija xewqa qaddisa li jiena ngħix biex noġbok u nagħtik glorja. Amen.